Imħabba kbira ħaddant mhux biss lil-ħutek il-bnedmin fil-ħtieġa, iżda wkoll l-annimali. Int eżempju kbir ta' mħabba, aħna nsellmulek u nsejħulek. Mitronoli fejn inti qiegħed, isma' t-talb tagħna biex fuq l-eżempju tal-għejxien tal-virtujiet tiegħek aħna wkoll ngħixu ħajja qaddisa. Bl-interċessjoni tiegħek għejn il-morda tagħna u li bħalek aħna jkollna mħabba u rispett lejn dawk li huma differenti minna. Għallimna wkoll nerfaw bil-qawwa u bil-kuraġġ kollu s-salib tagħna ħalli nimxu fuq il-passi tal-feddej maħbub tagħna u hekk fl-aħħar naslu fis-saltna tas-sema għall-merti ta' Kristu Sidna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Slim għalik Marija, bi grazza mibnija għal-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-front tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. San Martin de Porres, itlob għalina. Viva San Martin!
tal-Ispiritu Santu. Amen. Birgu bejjem kollha lil-mulej, faħruh u għalluh għal-dejjem. L-annimali maħluqin minn Alla jagħmlu fl-ajru, fl-art u l-baħar. Jissieħbu fil-ħajja tal-bniedem u għandhom parti fil-ġrajiet tiegħu. Alla stess ixerret il-ġid tiegħu fuq il-ħlejja ħajjin kollha u spiss jinqeda bl-għajnuna tagħhom ukoll u jinqeda b'xi mod biex bija tagħhom biex ifisser id-don tas-salvazzjoni. Għalhekk aħna nitolbu l-barka ta' Alla fuq dawn l-annimali l-interċessjoni ta' San Martin de Porres, infaħru l-ħallieq ta' kollox fil-lejja l-oħra. Nitolbuh ukoll il-grazzi li narfu d-dinjità tagħna u li nimxu dejjem fit-triq tal-liġi tiegħu. L-għajnuna tagħna f'isem il-mulej. Jagħmel is-sema u l-ard. Il-mulej magħhom. U Alla li taħlaq u tqasmilna kull ġid, intajtna wkoll il-faraġġ tal-annimali għal tiġijiet u x-xogħol tal-bniedem. Bl-interċessjoni ta' San Martin de Porres, fiġ-ġokontana tolbuk ħatatina li tkun ta' użu tajjeb għalina u l-ħaġa ħajja li malajra ma titmantnix il-qagħda tal-bniedem bi Kristu Sidna. Amen. Jilqgħu il-barka tiegħek mulej dawn l-annimali u bija jkunu mħarsa mill-mart u l-moħħrija fil-ġisem l-interċessjoni ta' San Martin de Porres. Aħna nħobbuhom bħalu ħalli jkunu meħlusa minn kull deni bi Kristu Sidna. Amen. Alla li ħalaq l-annimali kollha għall-għajnuna biberija tal-bniedem iħarisna bla qiegħda u jżommna sħaħ bil-qawwa tal-barka tiegħu. Amen. Bisem tal-Missier u tal-Ibn tal-Ispiritu Santu.
Thank you.